Ismajt tgħidlu wkoll li huwa Afrodist. Għalfejn deskrivejtu hekk u taraħħa ironika l-fatt li meta tara eżempju li l fuq ġurnal lokali partikolari semma li Delija qabeż għal Simon Busuttil. Meta dan l-istess Delija kien talbu jisospendi ruħu. Mela, jien naħseb li l-bieraħ emotions flirt too much. U l-ewwel wieħed jien u mbagħad skużajt ruħi jekk kont emotional żejjed għalija dan huwa suġġett emozjonali ħafna. Emozjonali ħafna għaliex jiena u familti għaddejna minn kalvarju sħiħ fuq allegazzjoni li kienet gidba assoluta u li issa minn fuq li ġiet ippruvata li hija gidba assoluta min kien parteċipi f'din il-gidba irid jipprova jieħu r-raġun minn fuq il-bieraħ smajna l-assurdità illi għadu jemmen hekk minkejja l-inkjesta li il-kap tal-oppożizzjoni stess qal li l-kontenut tal-inkjesta minna nnifisha meta jiġi ppubblikat żgur ma jbiddel xejn mill-konklużjoni tal-istess inkjesta. Il-klim kollu li qed wassal għal punt illi Simon Busuttil jew he was taken for a very big ride f'dan kollu, jew inkella kien parti minn sistema li għamlet falsifikazzjonijiet u ippruvat iddaħħal destabilizzazzjoni fil-pajjiż u anka waslet għal sitwazzjoni fost oħrajn li waslet għal elezzjoni ġenerali. Jiġifieri għall-aħħar ma jerfax ir-responsabilità, jerfa' responsabilità mhux billi jitneħħa minn spokesperson, jerfa' responsabilità billi ma jibqax jirrappreżenta lill poplu fil-Parlament għax dak kollu li bbaża ruħu fuqu kien gidba mill-bidu sal-aħħar. Nerġa' ngħid, l-iskuża ruħi jien l-ewwel wieħed għat-ton. Imma xi kultant naħseb umani wkoll u dan it-tip ta' ma naħsibx ju skuża ruħu għat-ton imma dak jagħmelu. Dan mhuwiex l-istil tiegħi imma din hija xi ħaġa li weġġatni u l-attitudni ta' Dr. Busuttil ma ngħidx tal-oppożizzjoni għax rajt l-attitudni ta' membri oħra tal-oppożizzjoni ġew jkellmuni anke wara. L-attitudni ta' Dr. Busuttil leaves much to be desired.